Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem sabiex is-settur edukattiv ta' pajjiżna verament jitjieb u jimxi l qudiem. Dan għaliex l-edukazzjoni huwa pilastru li fuqu tiddependi l-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-laqgħa mal-President tal-Union tal-Edukaturi Professjonisti Graham Sansone illi saret fid-Dar Ċentrali. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu għal qalbu dan is-settur tant kruċjali għal pajjiżna u għalhekk jassigura li se jkompli jaħdem sabiex il-professjoni ta' edukatur tingħata l-importanza li verament ixirqilha. Fil-preżenza tal-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Edukazzjoni Justin Schembri, Bernard Grech tkellem dwar responsabilità kbira li għandhom fuq spallejhom l-edukaturi li xi kultant sfortunatament xogħolhom ma tantx ikun apprezzat. Min-naħa tiegħu il-President tal-UPE Graham Sansone tkellem dwar numru ta' kwistjonijiet li għandhom bħala union fosthom fl-ITS minħabba diskriminazzjoni li saret mal-ħaddiema kif ukoll nuqqas ta' health and safety f'din l-istituzzjoni edukattiva. Apparti dan, Graham Sansone tkellem ukoll dwar kemm il-professjoni ta' edukatur sfortunatament qed tinżamm lura meta wieħed jikkumpara ma' professjonijiet oħra. Ma naqas ukoll juri tħassib tiegħu dwar bosta problemi li għaddu minnhom l-edukaturi, tant li fl-aħħar snin qed naraw numru ta' edukaturi li jħallu l-iskola sabiex imorru jaħdmu f'setturi oħra. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll George Muscat, għalliem u delegat tal-Union tal-Edukaturi Professjonisti.